Il-Ministru Michael Falzon qed jistaqsi tagħmilx sens li jkollok struttura ta' kunsilli lokali f'lokalitajiet żgħar bħalma nsibu fil-Gżira Awċija. Il-ħadd filgħodu mistoqsi mill-Midja Laburista jekk pajjiżna għandu bżonn il-kunsilli lokali fid-dawl tal-kwistjoni li nħolqot fil-Kunsill Lokali ta' Birkirkara, Falzon saħaq li għafem bżonn ta' revisiting fl-operat tal-kunsilli. Is-sitwazzjoni ta' Birkirkara dik li tajjeb fejn inti għandek reflection tal-elettorat li forsi ma situazzjoni ġabetu f'dak li ġabetu. Li nawguraw huwa li fl-aħħar mill-aħħar kull kunsillier lokali jżomm l-interess tal-lokal tiegħu qabel kollox. Ironikament, mhux li jirranġaw il-liġi biex imexxi l-Kunsill il-partiti li ġab l-akbar ammont ta' voti, iżda il-Ministru saħaq illi jaf wasal iż-żmien illi nikkonsidraw sens ta' reġjonalità u alluda illi il-Kunsilli Lokali żgħar għandhom jinqataw. Dan kif staqsa jekk jagħmilx sens li jkollok struttura l-500 jew 600 persuna. Forsi jista' jkun hemm iktar aspetti ta' reġjonalità, jista' jkun hemm aspetti fejn again, jekk nitkellmu fuq lokalitajiet żgħar ħafna, jiġuni wħud minn Tawdex per eżempju, tagħmel sens li jkollok struttura għal 500 ruħ, 600 ruħ. Hemm x'wieħed ħares il-qudiem. Il-Ministru insista li f'lokalitajiet fejn jidher li se jkun hemm aktar barranin residenti milli Maltin bħal Salġinjan, Sliema u Imsida hemm bżonn ta' bidla fil-ħsieb ironikament li tkunsilli lokali mmexxija mill-Partit Nazzjonalista. Intant, il-kap eżekuttiv taċ-ċentru tal-Ilsim Malti, Norma Saliba, li tinsab fuq il-kodba tal-PBS u li xeħtet in-nomina tagħha l-President tal-Partit Laburista, saħqet illi hemm lok li jsir tibdil f'dan l-aspett. Dan fil-waqt li tkellmet fuq il-Kunsill Lokali ta' Birkirkara mirbuħ b'maġġoranza relattiva mill-Partit Nazzjonalista u preżentament immexxi mis-Sindku Desiree Grek, kif saħqet illi wieħed ma jistax joqgħod jaħli l-enerġija fuq min se jkun sindku għaliex huwa ir-resident illi qed ibati. Jekk hemm problema fil-lokalità, jekk ħanoqogħdu niġġieldu fuq min għandu jkollu s-sindikat, kif ħadd issolva di? Allura mhux qed jittieħed u jitnaqqar mix-xogħol li għandu propju jagħmel il-kunsill jekk noqogħdu ninħlew u naħlu ħafna ħin fuq min għandu jkun qed imexxi it-tali kunsill. Ironikament, kienu l-kunsilliera Laburisti illi ma qablux b'mod mill-aktar unanimu illi r-rieda tal-poplu Karkaris jiġi irrispettat, ċoe illi jikkonfermaw il-maġġoranza relattiva u l-tmexxija tal-Kunsill taqa' fidejn il-Partit Nazzjonalista.